L-eks ġurnalista Times Evan Camilleri fetaħ proċeduri legali kontra l-kumpanija li kien jaħdem magħha għax skontu tkeċċa b'mod illegali u regolari mit-Times. Allied Newspapers, il-kumpanija li tippubblika Times, kienet ikkonfermati tkeċċija ta' Camilleri l-għada lil Malta Today, allegat li Camilleri għadda informazzjoni lil Jorgen Fenech li l-pulizija kienet qiegħda ssus warajh. Dan lejlet li Fenech prova jaħrab minn pajjiżna fuq il-jott lussus tiegħu. Jorgen Fenech huwa s-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-Malta Today kienet irrapportat li isem Evan Camilleri der f'messaġġi fuq il-WhatsApp li rat il-pulizija bejn Jorgen Fenech u tzieħuh Ray Fenech. Fuq il-profil tiegħu ta' Facebook, Evan Camilleri qal li wara 16 sena jaħdem ma' The Times uħud mill-ogħla membri fil-ġerarkija fit-Times ikkumplottaw fabbrikaw stejjer dwaru biex jagħmlu dak li kienu ilhom riedu jagħmlu għal numru ta' snin. Evan Camilleri li fisser lilu nnifsu fit-Times bħala l-iktar wieħed b'esperjenza allega li f'inqas minn siegħa u nofs dawk responsabbli fit-Times assassinaw il-vuċi tiegħu mingħajr ma pprovdewx evidenza biex jissostanzjaw il-kumplott tagħhom u qal li mhux se jittollera dan. F'Jannar li għadda fil-qorti ġie żvelat li Camilleri ħallas 5,000 euro lis-sit tas-supermarket wara li nqabad ħireġ b'oġġetti li ma ħallas. Dan ħareġ f'xhieda li ta' s-sit tal-Value Supermarket Ray Mintoff f'kawża ta' libelli fetaħ id-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan kontra Camilleri wara li akkużah b'gideb. Il-Malta Today kienet irrapportat li Evan Camilleri allegatament inqabad ħireġ mill-ħanut b'oġġetti ta' valur li ma ħallas salihom għal darbtejn. Ir-rapport allega li Camilleri inqabad fuq il-kameras tas-sigurtà u hemm ġie affaċċjat mit-tmexxija tas-supermarket. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.